Il-ħadd il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza maratona ġbir ta' fondi fid-Dar Ċentrali biex kompli tissaħħaħ il-ħidma tal-partit. Filwaqt li appella lil kulħadd biex ikun ġenerus u jipparteċipa bisħiħ, is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli fuq Net FM qal li t-tema tal-maratona hi nissaħħu u niġġeddu għax il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jiġġedded u jissaħħaħ. Il-Partit Nazzjonalista jrid li jkompli jissaħħaħ f'kull aspett fl-organizzazzjoni, fil-policies u anke fil-finanzi tiegħu. Dan fid-dawl tal-isfidi finanzjarji kbar li qed jiffaċċja iżda li ma jaqtawlux qalbu, tant li llum qed jagħmel ħiltu kollha b'aktar kuraġġ u b'aktar determinazzjoni. Taħlet ngħidu nissaħħu u niġġeddu. Qed ngħidu dan, ovvjament, għaliex wieħed jifhem illi fil-waqt illi l-enerġija ma tonqos, il-ħidma ma tonqos, imma nafu illi bil-fors inti minkejja dik il-ħidma kollha trid fondi biex tkun tista' tamministra l-ħidma politika b'mod tajjeb. Clyde Puli kompla li wieħed irid japprezza li l-ħidma li qed iwettaq il-Partit Nazzjonalista llum qed issir f'ambjent ta' sfidi kbar ħafna għax anke jekk ikollu l-aqwa policies dawn ma jkunu jfissru xejn jekk ma jitwasslux b'mod qawwi u effettiv għand il-poplu Malti u Awċi. Dan aktar u aktar meta għandna gvern li għandu fondi infiniti u l-apparat kollu biex iwassal il-messaġġ tiegħu fosthom anke billi juża l-medja tal-Istat. Dan kollu biex jaħbu l-iskandli ta' kuljum li l-poplu ma jistax ilaħħaq magħhom. Is-Segretarju Ġenerali kompla li l-Partit Nazzjonalista jrid jikkumbatti dan kollu u qed jaħdem qatih u għalhekk li għandu bżonn riżorsi biex dak li jgħid jasal aktar għand in-nies. Għal darb'oħra l-Partit Nazzjonalista qed jappella biex bil-ftit mingħand il-ħafna jiġbor il-flus ħalli jissielet favur id-demokrazija fil-pajjiż. Il-maratona tal-ħadd tiftaħ fis-satejn ta' nofsinhar u tibqa' għaddejja sa nofs il-lejl u wieħed jista' jagħti d-donazzjoni billi jċempel jibgħat SMS jew online mis-sit elettroniku tal-Partit Nazzjonalista.